Id-deputat nazzjonalista Beppe Fenekadami spiċċa mgiddeb mill-istatistika wara li għamel dikjarazzjonijiet folots dwar il-livelli ta' kriminalità f'pajjiżna dan hekk kif b'mod żbaljat waqt konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa li għaddiet u f'diskorsi ripetuti fil-Parlament Fenekadami insista li s-serq f'pajjiżna qiegħed jiżdied. Madankollu l-istatistika uffiċjali tgidbu dwar dan hekk kif turi li s-serq f'pajjiżna qiegħed jonqos drastikament sena wara l-oħra. Saħansitra l-istatistika uffiċjali turi kif fi żmien meta Beppe Fenekadami kien responsabbli mill-korp tal-Pulizija, ir-rata ta' serq f'pajjiżna kienet id-doppju ta' dak li llum. Waqt li fl-2013 kienu qed jiġu rrappurtati medja ta' 25 serqa kuljum, is-sena li għaddiet ġew irrappurtati 13-il serqa kuljum. Din is-sena anke wara l-pandemija, ir-rata kompli tonqos hekk kif ta' kuljum jiġu rrappurtati 12-il serqa kuljum. Fil-fatt wara d-dikjarazzjonijiet li jagħmel, il-kriminologu Xavier Formosa stieden lill-politiċi permezz ta' kitba fuq il-profil tiegħu ta' Facebook sabiex qabel jallarmaw liċ-ċittadini u lill-viżitaturi f'pajjiżna jiċċekkjaw l-istatistika. Saħaq li bejn Jannar u Awwissu ta' din is-sena is-serq naqas f'livelli rekord. Beppe Fenekadami kull ma jmur qed ikompli juri li għadu ma fehmx il-ħtiġiet li fis-soċjetà tal-lum irid jaqdi l-korp. Dan saħansitra meta jitkellem dwar l-uffiċjali tal-Pulizija fl-ases u mhux fit-triq. Dan b'kuntrast mal-gvern li filwaqt li qed jirranġa l-ases u jarmhom b'tagħmir ta' komunikazzjoni modern biex kull min jiġi bżonn ikun assistit malajr, qiegħed jara li l-uffiċjali tal-Pulizija ikunu dejjem aktar preżenti fil-komunità. Sa issa l-korp tal-Pulizija diġà wettaq 70% tal-istrateġija li għandha twassal għal riforma sħiħa fil-korp.